Minkejja l-progress u r-riżultati ferm pożittivi u b'saħħithom fil-qasam tal-ugwaljanza li saru f'Malta fl-aħħar snin, baqa' diversi affarijiet li rridu naħdmu fuqhom, fosthom l-attitudni tal-poplu lejn nies LGBTIQ. Għal dan f'kumment ma' One News l-uffiċjal fid-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem u Integrazzjoni Gabi Calleja l-għada li ġie ppubblikat l-istħarriġ tal-Ewrobarometru mill-Kummissjoni Ewropea. L-Ewrobarometru urina illi ovvjament għatem elementi li rridu naħdmu fuqhom. Jiġifieri fil-waqt li għandna framework legali u ta' policy li huwa b'saħħtu ħafna fejn tidħol l-attitudnijiet tan-nies din tieħu ħafna iktar żmien biex tinbidel u allura ovvjament hemm iktar xorx jsir. B'referenza ċifra ta' 41% biss tal-ġenituri li jgħidu li jħossuhom komdi li binhom jew bintom tkun f'relazzjoni gej, Calleja qalet li għalkemm għall-bidu din tista' tkun ferm diffiċli għalihom, ma' żmien dawn il-ġenituri jaċċettaw din is-sitwazzjoni. Hemm ċerti ġenituri li jista' jkun ma jkunux daqshekk komdi jekk it-tfal tagħhom jidentifikaw bħala LGBTIQ, imma jista' jkun ukoll li dawk l-istess ġenituri meta jiġu konfrontati bir-realtà biżmien jaċċettaw. Intant f'konferenza dwar l-ugwaljanza fi Brussell, il-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Zammit Lewis semma kif l-Unjoni Ewropea għandha segwi l-passi ta' ġigant li għamlet Malta f'dan ir-rigward. Nibqgħu għaddejjin nittrasformaw is-soċjetà tagħna, però wkoll hawnhekk għamil talba biex l-Unjoni Ewropea ssir leader fil-komunità internazzjonali għal dak li hija ugwaljanza. Xogħol tal-Unjoni Ewropea li trid tagħmlu wkoll mal-Istati Membri. Malta se tibqa' tagħti il-kontribut tagħha fl-ugwaljanza bħala leader fejn jidħlu dawn id-drittijiet. Zammit Lewis żied jgħid li għad baqa' ħafna xi jsir biex nindirizzaw u neqirdu l-istigma u l-mentalità diskriminatorja li s-soċjetà tagħna għadha tiddomina. Dan qalu fid-dawl tar-riżultati tal-Ewrobarometru dwar id-diskriminazzjoni fil-konfront ta' persuni LGBTIQ li juru li 36% tal-Maltin huma skomdi b'koppja tal-istess sess li esprimu l-imħabba fil-pubbliku, waqt li 25% jaħsbu li żwieġ ugwali m'għandux jiġi aċċettat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.